Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Għaqta xiex, ħan. L-lum we're shopping u beda jġobni kollox. I couldn't choose. Allura, tkun ma ġobni xtrajtu. Imnalla jkoll il-cards tijak miħaj. Għaxek nħossi free li nishtri kam irrit. Tini. Ikli xaħġa? Għatlek, muxek għandu jkun illi tixtri biex tkun toppek kifin tixtri dan u zanzan. Esma, ġrid għant majtom? Those are squirrels. U supposit jom tuffiħa kull-jum. Ejwa, bil-ħaret najdlek, għax ma kellux tuffiħ u għaw bettiħa, xanti għom bettiħa u għija. Għabbu għatajt? Jinna, prova, ux. Issa, maħla, taw xinu ma? Squirrelli jew kokkodrilli, ara kif ġabuwa. Ekku ma jħobbu wiex il-bettiħa. Isma biex nafżak, daqġu jil-pinija, għaxem round boxing għanqodu naraw ħana. Boxing? Joħiex id-dweq ta' sports. Ikun hemm two boys fighting. Daqsek. Għaliex, tu show off? U għalfej joqgħdu dik il-kaxxa. Dak ring jgħidulu. Ring jekk għandu forma ta' kaxxa, ring is round. Insomma, ara, għandek dan għalik, issa għamur naħsel sini. Not now, għur naħsel jissinuni. €700. 450 euro ilma biss. Aqbatu għalaq li dak il-vit minn emmek, għax tinħazal maħal għallejk. Għetli xaħġa? Najt, il-kont, ħares naqra leħ, ferraġina wieħed, 700 b-450 euro ilma biss, mur, aħsel znilek u ċaf, tuqox talaq l-ilma ta' għajja, mur, ġemmelni. Taħseb li ġiħoli, għax biex jinajdlek jissew, da xar ħallejt lejsi mixaw kull-jum. Umbaħt kontet nixel il-forn ta' dawl kull filgħodu waqt li nħu l-breakfast biex jisaħħanni. U ħabba ġismi, kull dan nħu 4 bats a day u koll. 4 bats a day? Debe s-serjeta, ħanaqbad dal-konta, nomlu ekku taf namel naqbad un-balla ħula ta' ek namel bil-kont. Għamel bil-kont? Bil-kont? Mux nħalsu qalbi, laqwa illi jorboddi u l-ġilda tkun happy bħalek sabiħa. Għajma kem tħobbini. Issa, ħanħalli kwittat u tara daw jġildu. ħatibda għara, lu. ħatibda, għarem. Badda, issa naraw, bximot juħar, nħalsu. Għansira dinja. Ma nafx għandi jem dragoni naħseb jena. Tafx nagħmelu, nibda nitfalhom il-junk mail issa. Ħatibda. Penny! Ejja x'ħatibda? Penny, tiġi xej Penny, għaspiċċat, xidwej wara 30 sekonda. Tara, issa taf eżatt kif inħossni 30 sekonda kollox. Grazzi, uħti, għaddi ġejt miħex il-kapillan għet najdle lista l-istun tani u jinnaf li inti tkun bizima, vera napprezza illi ġej ftik miħaj, stiċċemat. U Iva m'għandix il daqsta ministru ta' imma Iva qed inkun biżi qed ngħin Ministru tal-Sports. Sport? Broxk. Broxk? Nibbu broxk. Hawnhekk imur.
Iva, ser inkun qed norganizza turnaments internazzjonali għaw Malta. Xkupa. Upa. Mux inti, għanna bżon nfittxu xkupa, x'billaw. Sta taqblu ġifieri? Mela, ser inkun qed inġib martial arts master minn barra minn Malta sabiex il-Maltin jkollhom iċ-ċans li jikkompetu kontra tiegħu. U kulħadd jista' jużew. Iva, u kont qed naħseb illi niftħu ring tal-boxing ġdid u x'taħseb kieku kont qed ngħid tiġi tbirku inti. Tsokk. Ma ġbitekx l-idea. Le, rridu tsokka l-qara waħda kollox. Morrit. Tajba, proset, bravo. Barmil? Iva, tista' tagħti daqsxejn każ hija ħasra. Iva, ħansibu. Barmil biex nafżak darba l-hemm barmilem. Dan huwa l-post. U issa xerret nagħmel? Kif jalaq, iċċekkja la ma baqa' ħadd ġewwa. Okej. U mbagħad idħol u xerret il-petrol. Mela l-ewwel inxerret il-petrol, imbagħad nara li m'hemm ħadd ġewwa. Ja ħasra bil-kontra, min fejn il-Madonna sibtek lilek. Okej, naħseb fimtek, sir. U mbagħad ixgħal suffarina, itfaħħa mal-art u tlaq il-barra. Kif? Jisni ma fimt issu, l-ewwel nitlaq niġri mbagħad nixel is-suffarina. Il-Madonna, għati daqsxejn każ. Kull m'għandek tagħmel 5 affarijiet. Ara, ejja hawnhekk. Iċċekkja ma baqa' ħadd ġewwa. Alright, U mbagħad xerret il-petrol, alright. ixgħal is-suffarina u tlaqa u tlaq iġri l-barra mingħajr ma tħalli traċċi. Ikolli ngħid naħseb fimtek, sir. Tajjeb, suq. Il-qoddim mhux blura. Għandek raġun, sir. Ajma, għedtu ġani qalbi. Għedtu ġani qalbi. Sur Kapilla, qalbek mhux hemm qiegħda. Iktar il-fuq. Għandek raġun, għax bil-libsa ħin il-telefon kux naf xiexu fejn. Jasra, il-kont tad-dawl, Fader Robert, ġioli ħafna. Ġimola smewit. Għandek raġun, vera ġioli d-darba. Nibdew nitfu kull-imkien. Ibda itfi l-qaddisin, ibda. Sorry, Sur Kapilla, didda xej ta' bozza li tixej għaddik. Snajti, x'differenza tagħmel fil-kont? Fader Robert, aqbad u ibda itfi il-qaddisin. Itfi. Ħan itfi, mela, nitfu. Wieħed. Ma eżempju bħall-istatwa tal-Madonna, ħan nitfu ħallu għafitlam. Ja ħasra, Fader Robert, itfi kollox. Kollox, itfi. Nitfi. Ek. Imma, waqt il-qudis nħallu hekk, għax da titħalli naqbozza biex naraw x'inhu jiġri mhux hekk. Fader Robert, il-quddis tismaħħa trid mhux tara. Kollu sew, mela nismaħħa. Itfi. Nitfi. U anke barra itfi ukoll, itfi barra. Imma anke barra. Ijwa jħasra, Fader Robert, din li ħin kollu tindaħal, all right? Tindaħal u tittoqgħod tgħid li xerrid nagħmel ma nagħmelx għaslek itfih barra. Min irid jara bil-bozza ta' faċċata. Sewa. U jekk ma jogħġbokx, aqbad il-kont, all right? U ħallsu int, għale, żur. Għabdu, Kappilla! U paċenzi xalftit? Limu. Ġaj. Naħseb. Illi tamin jenħallu għamixew l-bozza fuq barra. Għajtu kol. Wif, xinti tamel dal-ħin it-nisat? Fader Robert, kemm il-darba ħanejdlek biex ma tilqaħħomx hekk il-parroċċani. Idħol ibni, idħol. Grazzi. Ejja idħol ħatara id-dawl tal-mulej. Idħol. Berik li fader. Impierek ibni. Ejja, ta' kemm ħataraħ id-dawl. Dawl tal-mulej biss issa tara x'hija kollox mitfi. Ġikom għali u bdejt nisma'. Ejja. Tija ju l-infern imma
Għax jessejlu intom. Xieġifieri? Ma tistawx għajdu Oli Infern, għax hawnhekk il-Knisja, u naħseb li l-Infern u l-Knisja suppost m'għandhomx jismu ma' xulxin. Eżatt, ma jmorrux ma' xulxin. Intom bis-serjetà. Anka l-istatwa tal-Madonna tfejtu. Ejja, xi tittamel rida mitfija. Madoff. Ma rridx dar klim fil-knisja. Le, ma fimniex. Mad off. Mux on. Tin-sekonda fader, ħanu ħoda jimporta? Ernest il-pajm. Għajdli ħej. All right, ġej, ċaw. Ammur. Ġiri dali. Jien naf issa, muru nkun nafu. Isma' sek serant Ernest. Mija sagristija għandi dawk il-5,000 euro irbaħt mit-tiġrija u ħudhomlu. Zom nara. Inti mux 10,000 irbaħt. Issa ma nkunux wiċċna toste, irrid inħalli xi ħaġa l-knisja jiena. Ersa. Tidajx fader. Ma nidajx, ma jistajx għenna għaddawda. Vera għaddis biex ma jidajx. Ej. Xinu għaw? Kickboxing. Thai boxing. Thai boxing. Boxing ta' Thailandja. Jien darba mor Thailand ta' tiħu gost temm il-nisa isa kettorda pizza ġipajnek wara widnek. Ta' xogħol. Imma bħal pizza, tittestaqi jakux bil-bajt jew bla bajt, U l-ħeri, fejn u l-ħeri? Marjati il-petrol. Jieħu l-petrol. Et ngħidlek Marjati il-petrol. Ara, il-weli, Sur Ernest, xanna ġbin, xan tagħmel naw. All right, qed nitrenja ftit. Mur kompli. Jabel, il-marċalat. Jinqalb, tara. Għalla ta' bombru tal-fuħħar. Mura li. Right boy. Għallina. Fara fejna. Għaw fuq ega. Right. Jena nħobb nżom saqajja mal-art sur pajp. Anzi, biex duħu pjaċir bija. Ġibtlu ħamsuħna l-forċe. Tajjeb. Għandi biċċa xogħol għalik u jekk taqdini tajjeb naqtalek għaxruħ. Bis-serjetà jew jien hekk inħobb nisma' faqqa sur pajp x'biċċa xogħol għandek. Malta, J-Fighter, famus, Louis Boff Kutnazzi. Dan, wieħed mill-aqwa fighters fid-dinja u jien ħaniġġilidlu. Go for it. U jien neġi nissapportjak. Tejni l-Ernest, tejni il-pipe, Ernest il-pipe. M'hemmx għalfejn. Naf li ħanerbaħ. U jien hekk ngħid u wara dil-performance li tajt. All right. U xiex Ejba, imma jien taf kif jien ħobb il-kunċert. U jekk nagħmlu mod dan, ikollu jdeħtu ġew. Il-biċċa xogħol tkun iktar faċli. Issa da kif ħajkollu jdejtu ġew? Dik biċċa tiegħek. Jekk taqdiri sew, naqtalek 10,000. Jekk le, naqtalek xi ħaġa oħra. Niftiehmu mela ħanara kif sur pipe u naqdik. Għaxin kella il-Willy. Għalxin kun jizmu l-Willy. Nimxi. Il-forest soffrejna. Il-fajf ma nistax niftakar xini.
U għamel il-forest tal-5 tiġi waħda. Ma tafx ma tistax tagħmel vendikazzjoni? Sorry, ser, ma jien għandi dal-program ċappas fuq il-television u noqogħdu mpinġu. Rajt għandu program fuq il-television. Bżax, anka għanna program fuq il-television. Għanna għaz fuq il-radio u għol, vera? Apparti l-ktib ta' ħażin, metra sir tikteb għax titejtu għax għamel. Min? Jien naf, mux għaktejt u għax għamel. Ejja man naddew. Ejja, Bżax, soċa passla kien, il-kondotta ma. Jek inti rġajt? Jien. Dak il-burger ta' kollif dal-ħodu. Mux jien, da naħseb għaw xi festa x'imkien. Naf. Ejja. Issa tkessaħ la nkunu lasta titkessaħ id-depo. Min jitħaq l-aħħar jitħaq l-aħjar, Ma tgħid xejn, jew, iva. Sew tagħmel dak li kollu li tajtaw jista' jiġi ta' kontrik il-qorti. Ġekiku minnek, nibqa' ma ngħid xejn. Ta' fejn? Int ma laqx il-biba tiegħek. Nsejt naħseb. Għadak ħarab, x'għan għamlu sammur niġru waraħ? X'nagħmlu niġru waraħ? Ma tarax għadni naqla uniformi ġdida nimliha kollha għaraq. Ħallih. Urżuni kamin. Morru wissa f'dan l-indirizz, qabdu ħanut tal-mobiles. Morru wissa. Tajba l-lejla star tal-mobiles, kisċirt l-screen tal-mobile nsawwi, ħoda ta' jirirem. X'għamil poġġejt fuq? Rajt jitra toħta kux xaqqa l-screen. Ejja, suħan morru. Għadek ma sawajtix il-sirena? Għadni le. Mux jaqbad. Min? Isma minni ma tix tidħol fija. Ma li klaqqas bis għan istaġi, għan kompli n-navika. Għana prova jien ser ta' Kolli najt, għamel xi wahda dak żgur. xejn ta' mux jaqbad. Nispera li tejt imbun narek kux kollu sew. Le, tmurx, għax indunaw li konna ħna. Għanna bżon, insibu xi beċċu. Nibgħatu li xi ħadd. L-pulizija ma tissuspettax fih. Ej, ma naf il-ħadd. Willi, Morit. Għatbat li ġbiex ma tħuħx fija, ser. Reġabdili. Ejwa, ser, ma tistax taħbot t-raġuni. Murint, għaxek ma tmur saqajk niftaħu l bħal ma niftaħ, id-dejn it-tira biex u. On my way, on my way, on my way. Dan qed jaqbad kollu s-ser, da xoqgħod jgħid għalija żgur. Tinkweta xejn meta x'kienet tajt. Laqwa ma weġġaħat sieħbi. Ma Felix donnu kien hemm xi ġewwa, ta'? Sejn kienet ċewċomli. Għajd li x'ħan għamel issa-jiem tax-xhur kollha magħluqin. Isma' nilqa' krakjatura fuq l-iskrin tal-mobile, ma ssawwili, xo? Kif aħna? Għanu rajt dali, da l-inkazzal, għana ħarqamu ħannu. Saħi xi mobile, Ma saħnitx ommok u għalla jaffrila. U għandu xjaffrila l-għommi. Għandu. Konna, ma skulli għandu. Isma, hemm xi vetmo għedġi ġuħat jew. Naħseb ejwa madna maħniex ċerti eżatt. Importanti tħol nittawalna. Le, titħol xej, għaxin kanat babsunna fl-evidenza, xan tħol tħamil. Jien, mela jena baba, zjew. Ħalli jidħol mux xorta kollox maħruq hemm. U mela mulla tmur pjaċi. Importanti. Da ferraħda bil-gwira ta'. Ok, ħataġibom, mister. Ħajti kelli ġo tal-ħanut jien. Ejwa għandek raġun, no. Isma' dwar ħabba l-mobile kif għandek tiranġaw lejn. Miskin. Miskin. Ignorant. Ejwa ignorant għala. Ejja tajċek, ejja. Ħames affarijiet kull ma kellu jagħmel wara xulxin. U mar jinsa l-iktar waħda importanti
li joħroġ bil-kamra. Nimmissjaħ, ignorant. Anka jien nimissjaħ. Ħaġa waħda kellu, ta' bizmu malajr, rasu sħuna. Ek mit, tali. Ħammurax, dal-momenti, iżda ma tantx naf x'għandi ngħid jiena ta' kondoljanzi. Insiex il-boxer, fejdi, propja fidu. Kondoljanzi. Imma Andy, tista' tgħidli x'kont tagħmel ħanut ta' Joy? Dik storja twila, imma mhux fuq dik il-biċċa xogħol irridu niffukaw, imma fuq di. Fil-ħanut ta' Joey kellu dil-biċċa apparat li għal grazzja tal-la ma nħarqitx u dak għalija sinjal. Tajjeb, illi dal-apparat jekk inti tqabdu mal-meter tad-dawl iwaqqaf il-meter kompletament. Stanna. Da mhux ser jiġi? Issa serja u le, eżatt ma nafx, imma żomm. Mela aħna il-meter ta' minn ħankun qed iwaqfu. Ta' x'nisja. Issa jekk nibdew tilajn fir-ranks, hemm il-Bobby, il-Kappillan, hemm l-Isqof, mbagħad xi kardinal, u mbagħad il-Papa, u mbagħad. Allura jiġidlu. Ara, jien inkunċert da mhux bnub u ngħinek u maħlu ħel-Knisja fil-każ. Ejja. Ħader, fader. X'għamil dik darba ejja. Sissa xejn, imma rrid inkun ċert dak li ħanagħmel u x'dnub jew le. Ġifieri għajdli, ejja. Ara, ser dnub fader. Mhux ovvja li dnub, ser. Ser ġifieri meta tisraq karozza. Dnub, U stereo ta' karozza. Bini ħanoqdu nagħmlu lista sħiħa tal-affarijiet possibbli fid-dinja li nistgħu nisirqu jaqgħu, Flus. Flus wkoll. Ara, niżżiltom fuq biċċa karta. Għamiltlek Excel sheet, il-kuluri skont il-gravità tagħhom. Iċċekkja għandna naqra. Ismani Pini, ħu paċenzja, ma tistax issib qassis ieħor dejjem għandi tiġi tqer, forsi ma tafx kif, Leħi, konfidenza jiem miegħek għandi, jekk immur ma' ħadd ieħor irrid nerġa' nibda kollox mill-ġdid, fader. Iva, ma. Ejja, x'inhi din lista, xi tfisser, x'għaliex qed tgħidli hekk, X'inkun naf hemm xi wieħed, xi dnub. Jekk ma jkunx imniżżel f'dik il-lista, ġifieri mhux dnub. Le, jidher li hawnhekk il-qatt kollu x'hawn. Tajjeb, serraħt li rasi fader. Li rasi. Żomm waħda x'hawnhekk qed inxomm xi ħaġa tintenjen. Dik għax tlaqta fader. Skużani, imma kilt ħoddok qabel ma ġejta u naħseb għamilieli, Berikni fader. Kważi bil-lessu l-kappellan ta' serraħ rasek. Iva? Nara? Tajjeb. Allura dan issa inaqqas il-konsum, Skor sur kappellan, u tista' tħalli l-Knisja mexula fil-għodu fil-għaxija. Allura kif jaħdem dan? Milli nista' nifhem għax minixxi ġinier, Inġinier. Issa in u out, mhux hekk. Dan li jagħmel jinaqqas il-pass ta' kemm il-meter jaħdem. Jiswaw jaħsol kappella. Tajjeb, kellu bżonn jaħasra jeżisti wieħed jaqbad man-nies għax ara kieku kemm itawwal il-ħajja tan-nies. U laqedin fiċ-ċajta, qed niċċajta, ara naqra tafu x'tgħiduli din. X'inhu dak l-ikel li dejjem tard? Ejja. Ma nafx x'inhu. Ma nafx. Ngħidilkom jien iċ-ċokk lejt.
Kemmi tajba, kemmi tajba. Issa, ejja naħlina mitċajta ġda serju da. Issa, dil-bicċa ta' xol. Nalqu l-bieba, unħalluwa bejnietna ma jadux il-bobita. Aw, l-fader Roberta. Mux legali di. Neċċajta, ira terġa, mela jimma nafx li intom busa taslu tamlu ħaġa li miex legali. Berek nifader. Nibjera gibni. Berek nifader. Nibjera fukol mela le. L-oħra tini. Din sura li tinqra, ma konx naf li dak li waħħal ma daw. Uwa, noob. Jadlu, tajt xbċati issa. Issa se nagħmlu għawa. Issa, li ħanamlu, illi jinti ħatisma minni. Alright? Ħanoqgħodu hawnhekk ta' parzjana tal-maintenance u tal-ġibsum u tal-żeba u mbagħad il-lejla ngħidlek jien. Ejja, mexxi. Ħajjed. Ħataqsamni. Ejja, isma, il-pjan issa huwa illi jiena ħanaljen għal dal-boxer il-kamra tiegħu hija 215, alright? Jien naljenaħ u inti ksirielu. Għaliex jien? Xiex? Għaliex ħalek sir il-wiel? Xina, jena għandi ħafna u xnitlef, għandi mara u żewġ skwirelli, inċi għandek xnitlef. Għamil daqsik mandi l-ħattu. Allora, sta' kważi tmut, ejja, ejja. Maintenance, paint, gypsum, kollox. No problem. Da ġatida, da. Issa, jena u inti ksirilu. Ma, t-tni mosni eċitate. Għaxien ma birek ċaħġa se kbira. Le. Insomma, jek tot it-tifel ta' Eman, iwa, x'dak għamiltlu il-praċet u l-libsa tiegħu biex tara kemmu kbir, kellhom jaqdu 4 lożħor ma' xulxin. Dak mhux il-van tal-Willy. Iva, ta' X'inhu jagħmilha? dak dilettant tal-boxing ma ġiex jara xi logħbux. Naħseb ħajjiġri xi ħaġa vera kera llejla. Famous boxer? No. Shake hands, jgħala użir. Martin niġu. 1, 2, 3, tlaqna bini. Imma jinstilla ħażin għandi fuq, kollox ħażin jiġini. U kif kellu jweġġa jdejh, taf kif ġaba hux. Luġih minn kollox beda jgħid maintenance, ġibsum. Miskin. Ħaj naħseb aħjar nitlaq l-uffiċju għax minni jaf xrebu semme. U xejn ngħaddi l-airport u niskuża ruħi nerġa'. Dam it-tnej għandi nassumi li ma tafu bxejn, mhux hekk? Kombinazzjoni li l-darrussu kienu tnej minn nies fuq. U kombinazzjoni naħseb ikbar fuq il-kombinazzjoni ta' qabel illi kien hemm il-van tal-Willy parkja fuq barra u xek. Taf se nagħmel jien biex inkun ċert li intom ma kellkomx taqsmu, ammur sal-airport. Insib il-dan il-boxer miskin bit waħda, nuruh ritratt ta'kom it-tnejn, ħalli nara jarafkomx, ħalli jekk jarafkom nara jlaħħaqx ma'kom blit l-oħra tajba li baqalu. Ejwa, zom! Zom! Aħna konna. Kien donajt jien. Imma mhux għax ridna. Le. Mhux għax ridna. Għax Ernest jisu obbligana, mhux obbligana issa, ċiċtana 5,000 euro. Naqasinna mid-dejn. Biex nweġġaw il-boxer
ħalli hu b'xi mod ikun vantaġġjat, u tant kien vantaġġjat li laqas kellu għalfejn jiġġieled għax kien rebaħ. Inti qed tifhem x'inti tgħid, jiġifieri għax qablek Ernest, il-ħaġa tiġi ġustifikabbli. Hekk l-affarijiet, ġifieri. Se x'jonqos issa? Jaqbadna nifalsifikaw il-flus Ernest u nagħmluha. Jaqbadna noqtlu xi ħadd Ernest u nagħmluha. Xi frodi u għal Ernest nagħmluha. Hekk jonqos issa. Iva. Marret. Naqta d-dejn u ma jkollix iktarx naqsam miegħu. Hekk nieħu gost nisma' weja Jien niġi. Int le. Kont ħanajdlek tad-dawl. Tad-dawl x'inhi tad-dawl? Sorry, Fader. Tal-meter. All right. Diħan naqra l-meter. Le, mux issatax, għaddej il-Rosarju u għalla ħares għad ma tix tiddisturba l-kappillan. Kappillan? Bella rest il-Rosarju. Tal-meter? Il-mulej batu dak l-arloċ li waħħalna mal-meter għax qed ngħidlek kull imkien mixħewl u għadu mwaħħal. Laqqas unit waħda ma dawar dak l-arloċ. Ejja ħatara, ejja ħatar kif veru qed ngħid. Ejja. Ma kif? Għadni kemm nara d-dokumentarju tal-mara tiegħu Ġurġina. X'marandu. Tara xi ħaġa u tibża u tiġi għandi. Insomma, inti qas tibża tħares fil-mera ħseb wara. Issa għandu ngħid minn fejn ġej il-gazz li għandek intu Fader Robert. Prosit għalik. Il-pipe għalli biex qabel tibdew il-missjoni tagħkom. Nallimkom tużaw din l-arma. Bil-mod weġġajtuni attak tal-ġebla. Dak weġġa ta' niftakar il-missieri jimkien jgħid l-arru ġieħ li qatt kellu. Missierek saqsejt x'inhu l-arru ġieħ għax ma saqsejtx l-ommok meta weldet lilek.